Dawn David, Ryan u Jerome tliet irġiel fi triqithom lejn is-saċerdozju. Minn fejn intom? Min ħazzabbar. Ħal Safi, Bangalore, India. Ma' min qed tivvjaġġaw? mas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. I'm part of the ICP mission community here in Malta. The founders are Maltese. Malaħwa Cappuccini. Kif tiddeskrivu lilkom infuskom qabel dal-vjaġġ? I studied finance and accounts, and I was a banker. And then I worked in the corporate world for some time. And I used to love going for long drives, and I was a biker too. Volunteer u inħobb nistudja soċjoloġija. Jiena kont naħdem bħala ners l-emerġenza Mater Dei. Għalfejn is-saċerdozju? Għax inħoss il-mulej sejjaħli għalija, mod partikolari biex nħossib il-familja tiegħu u li nħobba kif iħobba hu. Ħassejt li kienet xi ħaġa li ispiratni matul ħajti, anka mal-membri l-oħrajn li tqajt magħhom mill-MSSP ħajti qabel ma dħalt. From childhood, I was taught to seek God's will. And my prayer every day was to seek God's will. And in seeking God's will, God led me to this path of choosing priesthood. So I'm just responding to His call, and I feel privileged. X'kien l-iktar diffiċli s'issa? Ikun hemm momenti fejn dak li tixtieq tgħix u dak li fil-verità tagħmel ikunu fuq livelli differenti u ġieli wkoll differenti għal kollox, imma dejjem ukoll ikun hemm iċ-ċans li terġa' tibda u ċans li terġa' tgħix dak kollu minn ġdid. U forsi din hija l-qawwa tal-fidi tagħna vera, illi jkollna ċans dejjem nibdew minn ġdid. Il-momenti fil-komunità kapaċi joħolqu momenti diffiċli, ma daqstant jieħu l-komunità kapaċi toffri l-isbaħ momenti fil-ħajja tagħna. I miss my family, my friends, my relatives, especially my community and my parish. Għal xiex l-aktar gintom ħerqanin? Dak il-moment intimu ma' Ġesu waqt il-konsagrazzjoni. Jien naħseb li l-Ministeru tas-Sagramenti il-possibilità li toffri l-maħfra ħaddieħor, il-possibilità li jkollok il-Ġesu Ewkaristija fidejk, li tkun inti il-mod ta' kif dan isir, dan huwa xi ħaġa li nistenna mhux ħażin. St. Paul says it's an adventure to journey with Jesus. So I'm just looking forward to journeying with Jesus. X'qed tistennew bħalissa? L-ordinazzjoni nhar is-Sibt 16 ta' Mejju. Il-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Please do keep us in your prayers. L-Għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Lum nitolbu mod partikolari għal Monsignor Arċisqof il għaliex illum jala żmienu. Nitolbu mhux biss biex ikompli jirkupra, imma wkoll biex imulejja ħafna għajnuna propju meta jiċċelebra llum il-birthday tiegħu u jgħinu ħafna fil-ministeru li fdalu fidejh. Niftakru wkoll fil-saċerdoti, dawk li se jiġu ordinati saċerdoti għadha, dawk it-tlieta, biex imulej jiblihom bil-qawwa tiegħu u jgħinhom ħalli jkunu tassew rajja skont il-qalb tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraqtin il-Quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem. Erfana lejn l-awtur tas-salvazzjoni tagħna u qiegħed fil-leminija tiegħek biex meta hu s-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu, inti tlibbes bil-għena tal-ħajja bla tmiem il dawk li tajthom twelid ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu l-mulej u qallu: La tibżax, imma tkellem u tiskoċ, għax jiena miegħek u ħadd ma hu se jmitt idu fuqek biex jagħmillek ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut qamu għalenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu: Dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lill-Alla kontra l-liġi. X'im Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut: Li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom, arawha intom. Jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'sosteni il-kap tas-sinagoga u taw ħxeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet. Imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixxilla u l-Akwila. F'kenkri qata' xaru għax kellu wieda. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Alla is-Sultan tal-art kollha, flimkien Alla s-Sultan tal-art kollha. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej loli u tal-biża, Sultan kbir fuq l-art kollha, flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Irażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażlilna l-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla għannu lis-Sultan tagħna għannu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tilgħet tħossha imdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġigħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom, issa tħossukom imdejqa, imma tnerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Il-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Dan huwa kif jispiċċa Ġesu hawnhekk f'din is-silta u jkellem lid-dixxipli tiegħu. Imma qabel ma wasal għal dan,
għalilhom affarijiet oħra. Għalilhom Ġesu l-ewwel nett, intom qatt tibku u tingħu. Imbagħad għalilhom in-niket tagħkom qatt jitbiddel fena u l-ferħ tagħkom ħadd ma jħodulkom. Aw Ġesu jgħid fl-aħħar ċena għad-dixxipli u jolqtok kif Ġesu jitkellem fuq dan kollu meta hu qed jara minn xi se jgħaddi u wkoll minn xi se jgħaddu d-dixxipli tiegħu. U għalhekk li jgħidilhom intom qatt tibku tingħu iżda d-dinja qatt tifraħ il għaliex kien hemm diversi li ferħu bil-passjoni u l-mewt tiegħu ġifieri li ħadu pjaċir illi Ġesu spiċċa maqtul filwaqt li d-dixxipli tħarbtu. U għalihom kienet esperjenza ta' trauma il għaliex dan li kienu qegħdu it-tama tagħhom fih issa spiċċa maqtul. U nafu x'effett negattiv din kellha fuq id-dixxipli għax wieħed biss baqa' taħt is-salib ma' Ġesu. Imma mbagħad Ġesu anki jekk qiegħed ftit qabel il-passjoni imma jħabbar ukoll diġà hawnhekk il-qawmin tiegħu għax jgħidilhom in-niket tagħkom qatt jitbiddel fena u x'ferħ ikbar kellhom meta Ġesu rawh imbagħad li qam il-mewt, li rebaħ il-mewt. Ma Ġesu qed jgħidilhom minn qabel tal-kliem biex jiftakru huma li Ġesu kien spjegalhom kollox u jgħidilhom imbagħad il-ferħ tagħkom ħadd ma jħodulkom. U din kienet imbagħad l-esperjenza ta' dawn id-dixxipli tiegħu meta wara l-qawmien mill-imwiet Ġesu tela s-sema bagħtilhom l-Ispirtu Santu, imbagħad hemmhekk huma ħarġu hemmhekk qelbu l-biża' anki jekk għaddew minn persekuzzjonijiet, il-ferħ tagħhom ħadd ma kien se jħodulhom. Issa dan huwa kliem li jgħod ħafna lina għax aħna disċipli ta' Ġesu. U nafu li Ġesu dejjem ikellimna ċar. U hawnhekk qed jgħidilna aħna wkoll ngħaddu minn diversi momenti ta' tbatija, ta' problemi fil-ħajja, ta' niket, ta' dwejja. U ma qalx Ġesu issa li intom se tkunu dixxipli tiegħi dan ma jgħodx aktar għalikom. Aħna wkoll dixxipli tiegħu ngħaddu minn dawn il-mumenti diffiċli. Imma li tgħid Ġesu u jekk aħna nqegħdu l-fiduċja tagħna fih u jakkumpanjana u jittrasforma in-niket tagħna. Jitrasforma ma jfissirx li isu ma jeżistix, imma jbidlu imbagħad ferħ. U jagħtina dak il-ferħ f'qalbna li ħadd ma jħodulna. Minkejja li kultant ngħaddu minn dawn il-mumenti diffiċli u anki meta madwarna forsi jkun hemm min ma jifhimx ukoll il għaliex aħna nemmnu f'Ġesu, imma għax hu jakkumpanjana jgħinna biex nelbu il-momenti diffiċli biex aħna dan jitrasformahomna f'esperjenza ta' sew sabiħa miegħu ta' ferħ. Jien nixtieq nieqfu ħafna fuq dal-kliem tiegħu il-ferħ tagħkom ħadd ma jħodulkom. Il għaliex meta aħna maqudin miegħu u l-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni li taqgħadna ħaġa waħda miegħu, hemmhekk f'qalbna jagħtina ferħ li ma jiddependix fuq iċ-ċirkustanzi, fuq in-nies li magħhom inkunu. Dawk veru jistgħu jagħmlulna ħajjitna diffiċli kultant.
Jistgħu jħolqulna l-problemi kultant. Jistgħu wkoll iċ-ċirkustanzi jkunu diffiċli ħafna. Imma jagħtina ferħ li jibqa' fil-qalb tagħna. U dan huwa l-ferħ għax nafu li aħna maħbuba minn Alla li hu jakkumpanjana anke fl-iktar żminijiet ta' tlam fil-ħajja tagħna. U jgħinna mbagħad biex aħna nkunu strumenti ta' dan il-ferħ mal-oħrajn. Dejjem għamel distinzjoni Ġesu bejn il-ferħ veru tal-qalb u l-pjaċir. Imma affarijiet jagħtuna pjaċir fil-ħajja u sakemm ikunu affarijiet xirqa ħaġa tajba. Il-ferħ tiegħu mhuwiex il-pjaċir imma xi ħaġa iktar fil-fond fil-qalb. U li tibqa' magħna anke meta ċerti affarijiet ma jagħtuna xejn pjaċir jew ikunu anki qegħdin joħolqulna problemi. U dan hu li nixtieq nitlob għalina il-koll biex aħna jkollna dan il-ferħ f'qalbna li jagħtina Ġesu. Anki fil-mumenti diffiċli jibqa' hemmhekk fil-qalb tagħna u jgħinna biex faqda miegħu dejjem ngħixu tassew f'dan il-ferħ tiegħu. Nesqu it-talb tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kumu lej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li fl-iktar momenti diffiċli aħna niftakru li inti magħna biex takkumpanjana biex titrasforma n-niket tagħna u tagħtina ferħ li ħadd ma joħodulna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu u tgħin ukoll li dawk li qed jagħtuhom is-servizz. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum għall-Arċisqof tagħna illi għalaq żmienu llum u li jkompli jgħinu għatih il-grazzja tiegħek. Ejnu biex anki ikun tassew strument tal-paċi, tal-imħabba tiegħek fil-qadi tal-Ministeru li inti fdajtlu fidejh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa u li jgħinhom u jgħinhom biex anki jkunu jafu kif iwħiġbu għal domandi fl-eżamijiet wara preparazzjoni xierqa li jkunu għamlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tliet dijakni li għada se jkunu ordnati saċerdoti. U lej imlihom bl-Ispirtu tiegħek, ejnhom biex ikunu tassew rajja skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej ukoll l-għajnuna tiegħek biex aħna narfu nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li berf u b'integrità ifittxu li jaħdmu għal-ġittana mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mlej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom
ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħen mulej għal-familja tiegħek u ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija lajnuna ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u għat li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sara lina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek jinnu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li jgħallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha ninfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
David, Ryan u Jerome tliet irġiel fi triqithom lejn is-saċerdozju. Minn fejn intom? Min ħazzabbar. Ħal Safi, Bangalore, India. Ma' min qed tivvjaġġaw? mas Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. I'm part of the ICP mission community here in Malta. The founders are Maltese. Malaħwa Cappuccini. Kif tiddeskrivu lilkom infuskom qabel dal-vjaġġ? I studied finance and accounts, and I was a banker. And then I worked in the corporate world for some time. And I used to love going for long drives, and I was a biker too. Volunteer u inħobb nistudja soċjoloġija. Jiena kont naħdem bħala ners l-emerġenza Mater Dei. Għalfejn is-saċerdozju? Għax inħoss il-mulej sejjaħ li għalija, mod partikolari biex nħossib il-familja tiegħu u li nħobba kif iħobba hu. Ħassejt li kienet xi ħaġa li ispiratni matul ħajti, anka mal-membri l-oħrajn li tqajt magħhom mill-MSSP ħajti qabel ma dħalt. From childhood, I was taught to seek God's will. And my prayer every day was to seek God's will. And in seeking God's will, God led me to this path of choosing priesthood. So I'm just responding to His call, and I feel privileged. X'kien l-iktar diffiċli s'issa? Ikun hemm momenti fejn dak li tixtieq tgħix u dak li fil-verità tagħmel ikunu fuq livelli differenti u ġieli wkoll differenti għal kollox, imma dejjem ukoll ikun hemm iċ-ċans li terġa' tibda u ċans li terġa' tgħix dak kollu minn ġdid. U forsi din hija l-qawwa tal-fidi tagħna vera, illi jkollna ċans dejjem nibdew minn ġdid. Il-momenti fil-komunità kapaċi joħolqu momenti diffiċli, ma daqstant jieħu l-komunità kapaċi toffri l-isbaħ momenti fil-ħajja tagħna. I miss my family, my friends, my relatives, especially my community and my parish. Għal xiex l-aktar jintom ħerqanin? Dak il-moment intimu ma' Ġesu waqt il-konsagrazzjoni. Jien naħseb li l-Ministeru tas-Sagramenti il-possibilità li toffri l-maħfra ħaddieħor, il-possibilità li jkollok il-Ġesu Ewkaristija fidejk, li tkun inti il-mod ta' kif dan isir, dan huwa xi ħaġa li nistenna mhux ħażin. St. Paul says it's an adventure to journey with Jesus. So I'm just looking forward to journeying with Jesus. X'qed tistennew bħalissa? L-ordinazzjoni nhar is-Sibt 16 ta' Mejju. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt. Please do keep us in your prayers. Nofru dan il-Rożarju l-lum għat-tlet djakni li għada se jkunu ordinati saċerdoti. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana, jina waqaf maħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima orina l-inti omna, għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina ritikum bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern, u ġenera rwih kolla u id-dawk li l-iktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-semaj ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulimija kien birkinti fost il-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom mallat lopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulimija kien birkanti fost il-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom mallat lopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulimija kien birkinti fost il-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom mallat lopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulimija kien birkinti fost il-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marijom mallat lopalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna niti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-ar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfridna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
O Ġesu għafrinna d-dubitna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ risna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ risna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħen għalina. Ibenalla li bdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddisalla. Ħen għalina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob
itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tissoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-paririt tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull ima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob torri għalina, ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnissa minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp li malik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. U mqadde Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Ommalna Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakunata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk duru s-saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla Franġli u l-qaddisin kollha tiegħu.